Fl-aħħar fuq il-mezzi soċjali feġġew bosta filmati ta' sit ta' gabbana ta' ikel illegali f'St. Petersburg tal-Limara f'argument ma' turisti żgħażagħ. Waqt li fil-filmati ir-raġel jidher ikeċċihom il-barra, ir-raġel deri waddab ukoll xi ġebel lejn in-nies li ħersuha biżbrix. Il-filmat anqar rabja fost diversi nies u anke biża' għas-sigurtà tan-nies li jżuru din il-bajja partikolari li saret kalamita għal eluf kbar ta' żgħażagħ Maltin u turisti. TVM News jinsab informat li dan l-istabbiliment tal-ikel kien qed jopera mingħajr liċenzja tal-awtoritajiet inkonċernati. Kelliem għall-Awtorità Maltija għat-Turiżmu ikkonferma li r-raġel involut m'għandu ebda permess għal gabbana la mill-MTA u lanqas permess mill-Awtorità tal-Ippjanar jew mis-Sanità. Spjega li mingħajr dawn il-permessi l-MTA ma toħroġ ebda permess għal stabbiliment tal-ikel. Mistoqsija minn TVM News x'passi ħadet il-Pulizija brabta ma' dawn l-inċidenti, il-Pulizija qalet li minnu fih wet ispezzjonijiet fuq il-post u ħadet il-passi neċessarji skont il-liġi. Qalet li wara dawn l-ispezzjonijiet l-istabbiliment ma baqax jopera. Fil-fatt ġie konfermat ukoll minn TVM News meta żar il-post u sab l-istabbiliment bil-bibien magħluqa. Il-kelliem mal-Pulizija spjega ma' TVM News li l-Pulizija qiegħda f'kuntatt ma' entitajiet oħra fosthom l-MTA. Għalkemm il-mezzi soċjali kienu mixawla b'dawn il-filmati u anqlu diversi reazzjonijiet tan-nies, il-Pulizija konfermat ma' TVM News li ma sar l-ebda rapport uffiċjali. Minkejja dan il-Pulizija xorta bdiet tinvestiga meta saret taf b'dawn il-filmati. Fil-fatt sorsi qrib l-investigazzjoni għarfu lil TVM News li l-Pulizija ħarġet akkużi fil-konfront tar-raġel li jidher fil-filmati igara l-ġebel. 3 filmati urew l-imġiba aggressiva tiegħu. Filmat minnhom jidher jiġbed siġġu minn taħt żagħżugħ u fi sfond ta' kliem ħażin beda jkeċċih il-barra. 2 filmati oħra urew jkeċċi lit-turisti l-barra waqt li beda jissuttom bil-ġebel. Minn analiżi li jagħmel TVM News l-Awtorità tal-Ippjanar mhux l-ewwel darba li kienet ħarġitlu avviżi ta' nfursar fosthom minħabba bini ta' kmamar mingħajr permess u għax bidel għalqa fi stabbiliment kummerċjali u parkeġġ. Ħarsa lejn is-sentenzi tal-qorti uriet li s-sit il-gabbana xellef difreħ kemm il-darba mal-liġi. Fost l-oħrajn fl-2013 huwa weħel sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li kien ammetta li fl-2009 żammara kontra r-riera tagħha u kien ammetta wkoll li kellu arma tan-nar u l-ispara.